Ittra li f'dawn l-aħħar sigħat qasmet lil mezzi tax-xandir wasslet biex is-sitwazzjoni f'St Albert tispiċċa f'livell ferm aktar inkwetanti milli kienet. Dan għaliex issa nħolqot sitwazzjoni fejn jidher li parti mill-istaff ħadet pożizzjoni kontra l-kollegi tagħhom stess. B'hekk il-qasma bejn l-istaff kibret u l-istudenti qed jispiċċaw ibatu l-konsegwenzi. Dan intqal fittra pubblikata minn grupp ta' ġenituri li wliedhom jattendu l-kulleġġ St Albert. L-ittra mibgħuta mill-ġenituri tgħid li se jibqgħu jagħtu sapport lill-istaff kollu fl-interess ta' wliedhom, dan kif dejjem ammiraw u apprezzaw il-professjonalità u l-imħabba tal-istaff kollu mingħajr ebda distinzjoni. Fl-istess ħin jinsabu xxukjati ferm kif komunità li sa ftit xhur ilu kienet waħda ferm aktar serena u maquda issa spiċċat f'din is-sitwazzjoni. Il-ġenituri sostnew li appoġġjaw ikoll is-Sur Mast il-ġdid tas-sekondarja. Dan għaliex konvinti li se jagħmel mill-aħjar li jista' biex itejjeb is-sitwazzjoni imwera li sab ruħu fiha il-kulleġġ. L-ittra tkompli tikkonferma li l-kawża ewlenija tal-firda kbira fil-komunità ta' St Albert hija l-filosofija li jħaddan ir-rettur. Bil-ġenituri jgħidu li ebda mexxej li jrid il-ġid tal-komunità, speċjalment tat-tfal, ma kien jippermetti li tinqala sitwazzjoni bħal din. Quddiem dawn l-aħħar żvilupp il-ġenituri qed itennu l-pożizzjoni tagħhom mir-rettur attwali mhuwiex il-persuna adattata biex toħroġ lil din il-komunità minn din is-sitwazzjoni. Għalhekk qed jinsistu mal-Ministru tal-Edukazzjoni u l-awtoritajiet kollha konċernati biex jagħmlu dak kollu li huwa meħtieġ u jassiguraw li jitwettaq il-pjan illi ħabbar l-Arċisqof ta' Malta u jibda proċess ta' fejqan f'din il-komunità edukattiva.